Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Dar li sa ftit ta' xurilu kienet magħluqa u mitluqa ġiet irreġenerata biex issa tkun allokata għal skop soċjali b'investiment ta' 150,000 euro. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes. Din id-dar tingħaqad ma' 14 il-dar oħra li wkoll kienu abbandonati u li fuqhom għaddejjin xogħlijiet ta' riġenerazzjoni biex jingħataw lura lis-soċjetà. F'din id-dar fil-Birgu saru xogħlijiet estensivi fosthom dawl u ilma u tisbieħ ieħor bilan li d-dar iżomm il-karattru Malti tagħha. Il-Ministru Rodri Galdes stqar li l-istrateġija tal-Gvern f'dak li għandu x'jaqsam ma' akkomodazzjoni soċjali ma tiqafx biss mal-bini ta' appartamenti ġodda. Huwa qal li l-investiment li sar f'din id-dar u li tisir fid-djar oħrajn jibgħat messaġġ b'saħħtu li d-djar abbandonati ikunu utilizzati b'mod li joffru kemm lill-individwi u familji fil-bżonn. Bl-iskop li jkollna strateġija wiesa, mhux biss li nibnu postijiet ġodda, imma wkoll nagħtu xi ħaġa lura l-komunità u ngħinu biex insalvaw il-bini storiku ukoll li fuq kollox għandu karatteristika importanti għall-komunitajiet tagħna.